L-Awtorità tal-Ippjanar approvat pjan ta' żvilupp biex il-kumpless tax-xiri u ċinema Embassy fil-Belt jinbidel f'lukanda ta' 4 stilel b'82 kamra. Bidliet li se jsiru mill-ewwel sas-sitt sular bi ħsibijiet għal bidliet oħra fis-sulari ta' taħt. Trasformazzjoni oħra li mistennija tagħti ħajja ġdida lil dan il-kumpless. Fil-waqt li dan il-pjan ġie approvat, Embassy Group għadu għaddej b'arranġamenti oħra bilan li s-swali taċ-ċinema jibqgħu fil-kumpless stess. Bettina Zoppardi, direttur maniġerjali tal-Grupp Embassy, spjegat li minkejja li l-kumpless huwa diġà wieħed ta' suċċess, hemm prospettivi interessanti ferm għal dan il-proġett il-ġdid. L-ewwel lukanda ta' 4 stilel fil-kapitali. Aħna nemmnu li s-suċċess tal-lukanda tista' tkun ferm akbar kif taf inti m'hemmx lukanda oħra ta' 4 stilel jew 5 stilel fiċ-ċentru tal-Belt u hemm domanda kbira kemm il-barranin u anke mill-Maltin. Spjegat kif kollox ma kollox, l-istil tal-binja se jibqa' simili ħafna għal dak li hu llum. Aħna mhux ħanwaqqgħu il-bini u ġifieri internal changes ħanagħmlu alterations fuq il-faċċata ovvjament biex nagħmlu twieqi biss. Imma bħala stil eċċetra ħajbqa' ħafna kif inhu. Is-sular ta' fuq ta' dan il-kumpless li sissa minnu għaddejjin is-servizzi taċ-ċinema se jinbidel f'żona għal kolazzjon, bar b'siġġijiet fuq ġewwa fuq barra u pixxina. Post b'xeni spettakolari tal-Belt Valletta u l-portijiet tal-madwar. Is-Sinjura Zoppardi qalet iżda li x-xogħol mhux se jibda issa. Ma xtaqniex naħdmu fis-sena ta' Valletta 18, issa nibdew nippjanaw l għandna il-permess u naraw meta jista' jsir ix-xogħol. Ovvjament hemm ċertu planning li jrid isir u qabel ma jsir il-planning kif suppost mhux ħanibdew.